Membri mill-Forzi Armati ta' Malta li kienu minn ta' quddiem fil-ġlieda kontra l-imxija ingħataw jew qegħdin fil-proċess li jingħataw aktar minn 300,000 euro f'allowances għal sigħat żejda li ħadmu. Ħabbar dan il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Byron Camilleri waqt weġiba l-mistoqsija supplementari fil-Parlament fi sfond li s-soldati kienu strumentali f'ħidmithom matul l-imxija. Konna qbilna u ddeċidejna li daw il-ħaddiema jingħataw allowance ta' sigħat żejda illi qed jaħdmu. Sa issa il-valur ta' dan li tħallsu daw il-ħaddiema jeċċedi 300,000 euro u issa dan l-ammont ser jibqa' għaddej anke għal xi ftit jiem oħra, jiġifieri dan l-allowance ser jibqa' għaddej għal xi ftit jiem oħra anke sakemm tintemm l-emerġenza fis-saħħa pubblika. Il-Ministru Byron Camilleri innota wkoll il-fatt li l-membri mill-Forzi Armati ta' Malta huma l-uniċi forzi dixxiplinati li ma jitħallsux ta' sigħat żejda li jaħdmu. Dr. Camilleri ħabbar li bħalissa għaddejjin diskussjonijiet u negozjati sabiex jintlaħaq qbil fuq ftehim settorjali ġdid għal membri tal-Forzi Armati ta' Malta. Preżentament għaddejjin diskussjonijiet anke sabiex intejbu il-paga tagħhom, sabiex intejbu il-kundizzjonijiet tagħhom u qed jiġi nnegozjat collective agreement ġdid illi nixtieq illi fil-ġimgħat li ġejjin inkun nista' immur quddiem daw il-ħaddiema. B'reazzjoni għal dan, One News tkellem mal-Kaptan Emanuel Bugelli, membru fil-kumitat li jirrappreżenta lis-soldati fih dan il-General Workers Union, u esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal dan u sostna li t-taħdidiet għaddejjin b'ritmu tajjeb ħafna. Aħna smajna l-kummenti tal-Ministru illi t-taħdidiet għaddejjin u għaddejjin pass ġmielu. Aħna qed nistennew bħeġġa kbira illi jekk Alla jrid ikollna kontroproposti fil-futur qarib. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.